Il-membru parlamentari nazzjonalista Alex Borch instab ħati li bil-kummenti tiegħu żbilanċja ruħu favur l-iżviluppatur fil-proġett ta' Forti Xambrej biex jiġġustifika l-vot tiegħu fil-Kumitat Parlamentari iżjed milli favur il-ġid komuni. Dan joħroġ minn deċiżjoni tal-Kummissarju għall-Istandards fil-ħajja pubblika, il-Prim Imħallef Emeritu Joseph Azzopardi, li tenna li d-deputat Awċi għandu jagħmel apoloġija bil-miktub u kemm il-darba jagħmel dan, il-każ seta' jingħalaq. Minkejja dan, la darba Borch baqa' ma bat l-ebda risposta lil kummissarju fi żmien adegwat li ġie allokat, allura l-każ issa ġie riferut lil Kumitat Parlamentari għal konsiderazzjoni tiegħu. Kien l-eks kandidat laburista Jesmond Bonello li talab lill kummissarju jinvestiga lid-deputat u kellim nazzjonalista Għal Għawdex wara dak deskritt bħala kummenti qarrieqa dwar il-proġett ta' Xambrej. Bonello kien semma li waqt li Borch ivvota fil-Parlament favur reviżjoni tal-konċessjoni enfewtika relatata mal-proġett u kien qal li l-Gvern mhux kapaċi jirrestawra elementi storiċi u reħa minn idejh l-obbligu li jirrestawra l-fortifikazzjoni skont il-kuntratt. Minkejja dan, Bonello tenna li fil-kuntratt li għadda mill-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi u anke approvat mill-Parlament jirriżulta bil-kontra u mkien ma jirriżulta l-allegazzjoni ta' Borch u għalhekk il-kummenti tiegħu jammontaw għal ksur ta' etika. Fid-deċiżjoni tiegħu, il-Kummissarju Azzopardi kkonkluda li d-deputat tal-Oppożizzjoni ma kienx imparzjali fil-kummenti u għalhekk ordinalu li jagħmel l-apoloġija. Sa dan it-tant, fl-isfond ta' din id-deċiżjoni imbarazzanti, jirriżulta li l-estremisti mill-fera tal-establishment nazzjonalista immexxija mill-kap de facto Carola Aquilina qed jużaw il-każ biex mhux biss jiġġustifikaw l-attakki tagħhom fuq id-deputat Awċi li ġej mill-fazzjoni tal-ex kap Adrian Delija, imma wkoll biex jippruvaw jeħilsu minnu mill-partit.